Ir-riċetta li ħankun qed nurikom hija dik tal-musaka bil-ħaruf. Ewwel perċezzjoni li biex tikol tajjeb trid tonfoq ħafna flus. Mhuwiex il-każ. Illum il-platt li ħanagħmlu huwa tajjeb kif fit-toma u kif ukoll saħħitna u importanti li nibqgħu fil-budget tal-buttana. Naraw. Din ir-riċetta ħankun qed nużaw it-tewm, noċċa muskata u kjub tal-ħaruf. Basal u kurrat, kannella mitħun, konserva, polpa tat-tadam, parmiġġan maħkuk, żewġ bajdiet, butir, dqiq, ħalib, brunġil u ovvjament l-ikkapuljat tal-ħaruf. Jekk hawn min ma jħobbx l-ikkapuljat tal-ħaruf, f'din riċetta tistgħu minflok tużaw ukoll l-ikkapuljat taċ-ċanga. Bdejt billi nsaħħan it-taġnijiet kollha għaliex ħankun qed nuża ftit mhux ħażin għal din riċetta. Ħanibda billi nitfa' t-taħlita tal-ikkapuljat u wkoll il-brunġil isir bil-mod. Żewġ proċessi li jgħidu li ftit iktar ħin mis-soltu. Ftit żejt fuq il-grilja u nibdew inxawtu l-brunġil. B'sar u melħ. Għattajt il-basal bil-lest u l-brunġil nista' nibda neħħih minn fuq in-nar. Fil-borma ta' wara qabdet tisħon. Għalhekk ħanżid ftit żejt, il-basla, għandi it-tewm u ħanżid il-kannella. Magħhom ħanżid ftit noċċa muskata. La darba jsir min-naħa mill-brunġil naqilbuh ħajjieħu kulur min-naħa l-oħra wkoll. La darba l-basal qabad isir, issa nżid l-ikkapuljat tal-ħaruf. Mal-ħaruf issa nżid il-konserva. Sattant ħanagħmel ftit salsa ta' biex inservi taħt il-brunġil bħala l-ewwel saf u wkoll bejn saf ieħor. Ma nuża kurrat. Ħaddih dak il-kjub tal-ħaruf. U għanejnu bi ftit żejt oħra. Darba nara li l-kurrat irtab, ħanżidu l-polpa u nħalli jsir bil-mod. Il-ħadd fajt kazzola żgħira ħanibda ndewwa bil-butir biex nagħmel beċamella. Ta' darba l-butir dab, ħanibda ftit inżid it-tqiel. La darba t-salsa tarawha saret, ħanibda bi ftit kuċċarun fil-qiegħ. U nqiegħed il-brunġiel l-ewwel saf fuq. Magħha nibda nżid bil-mod il-ħalib sħun. Ħanżid nofs il-ġabon mat-taħlita tal-beċamella. Ħabba żewġ bajdiet u ħanżidu mat-taħlita tal-ħaruf. Ħanżid il-ħaruf fuq is-saf brunġil ħadd għamilt iktar kmieni. Ħnerġa' nagħmel saf ieħor brunġil. Niksi salsa tat-tadam bil-beċamella. Il-ġobon li jifdalli
nifirxu fil-wiċċ. U ndaħħalha fil-forn 180 grad dawk l-20 minuta. U la darba għandi l-musaka lessa. Nissu inservu. Hawnhekk għandna dish pjuttost abbundanti. Kien interessanti, imma issa naraw xi sarraf.